Il-filmati tal-interrogazzjoni ta' Vince Muscat magħruf bħala l-Koħħu se jissemmaw fil-proċedimenti li għaddijin fil-qorti kontra l-aħwa Robert u Adriana Ġus, magħrufin bħala tal-Maskar u l-kollaboratur tagħhom Jamie Vella, l-allegati fornituri tal-bomba li bijan atlet Daphne Caruana Galizia. Vince Muscat huwa wieħed minn dawk responsabbli għal dak l-assassinju. Il-kumpilazzjoni tal-provi kontra l-aħwa tal-Maskar kif ukoll Jamie Vella u George De Giorgio infetet minn ġdid il-ġimgħa propju biex ikunu jistgħu jiġu esebiti il-filmati. Il-Maġistrat Caroline Farrugia Frendo ordnat li mill-4 DVDs jinqataw barra l-biċċiet fejn Muscat jikxef tarif sensittiv dwar investigazzjoni li għaddija dwar reat kbir ieħor. L-akkużati huma mixlija b'akkużi relatati mal-assassinji separati tal-avukat Carmel Kirkhope u ta' Daphne Caruana Galizia. Kienet id-difiża li talbet li l-qorti tordna li terġa' tinfetaħ il-kumpilazzjoni tal-provi wara li nnotat li recordings ma kinux ġew esebiti waqt l-inkjesta maġisterjali. Qed jiġi rrappurtat li d-dikjarazzjoni li qed tibbaża fuqha d-difiża ta' Vincent Muscat għamilha bħala parti mit-talba tiegħu għal maħfra presidenzjali, talba li ma ntlaqetx. Ir-raba' żagħżugħ li tresaq il-qorti nhar il-ġimgħa b'rabta mar-rejd li seħħ il-ġimgħa l-oħra f'Ħażabbar ingħata l-ħelsi mill-arrest. Sprejer ta' 22 sena li jgħix fir-residenza fejn sar ir-rejd u jieġeb li mhux ħadd li kabbar il-pjanti tal-kannabis mhux għall-użu personali tiegħu. U ġie mixlu wkoll li fil-pussess tiegħu kellu raża tal-kannabis u kokaina. Il-prosekuzzjoni qalet li l-arresti li fihom ġew arrestati 3 żgħażagħ oħra saru b'riżultat ta' operazzjoni konġunta bejn l-iskwadra ta' droga u uffiċjali tad-distrett ta' Ħażabbar fil-21 ta' April. Kompli tajt li waqt ir-rejd sabu 13 pjanta tal-kannabis, 440 gramma ħaxixa tal-kannabis, madwar 8 grammi kokaina u 8 grammi raża tal-kannabis. Waqt li raba' żagħżugħ beda jiġi interrogat ammetta li huwa s-sit tal-pjanti li nstabu fir-residenza, però ma kellux jaqsam mal-bqija tal-oġġetti. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Natasha Gallia Xiberras laqgħet it-talba l-ħelsi mill-arrest b'depożitu ta' 5,500 euro, garanzija personali ta' 14,500 euro u aktar kundizzjonijiet.